Adrian Delija talab lil Robert Arrigo biex jitolbu ma jikkontestax għal Viċi Kap għall-affarijiet tal-partit. Dan biex din il-kariga joħodha Clyde Puli mingħajr wisq problemi. Iżda Arrigo għallu le jibsa u kollox jindika li fil-ġimgħat li ġejjin din se tkun waħda mill-karigi mis-silta qatih fil-Partit Nazzjonalista. Kien qed jissemma li seta' jibqa' Beppe Fenekadami, imma Fenekadami jidher hu wieħed minn dawk li ma jridx ikun fit-tmexxija ma' Delija. Bl-għajnuna ta' Pier Portelli, id-direttur maniġerjali ta' The Malta Independent, Delija prova jkompli joħloq l-skemi, anke jekk ħafna minn dawn qegħdin ifallulu. Fi kliem sorsi, falliment xieda ta' min lill-partit u lin-nies fi ħdanu ma jafhomx. Fl-aħħar xhur, Robert Arrigo investa ħin sostanzjali iħejji l-manifest tiegħu għall-kariga ta' Viċi Kap. Qal li għandu pjan kif se jġib lill-partit fuq saqajh u Delija marandu għallu biex il-pjan jatwaħ bħala chairperson tal-grupp tal-finanzi, xi ħaġa li sal-lum kienet qed tikkoordina Anne Fenek, persuna oħra li ftit li xejn trid ikollha x'taqsam met-tmexxija ta' Delija. Biex jagħmilha ċara lil Delija li hu se jikkontesta, Robert Arrigo kiteb ittra lill-editur tat-Times. Ittra li forsi ftit innotawha, imma fiha għamel ċar il-ħsieb tiegħu li ma jirtirax. Ħafna raw stramp il-fatt li Arrigo kiteb dwar din il-kariga fittra li diretta malajr fit-Times of Malta. Iżda dawk li jafu x'qed jiġri, jafu li Arrigo rid jibgħat messaġġ lil Delija. Messaġġ li hu se jikkontesta u l-ebda kap ġdid mhuwa se jwaqfu. Jien fassalt programm wara diskussjoni għal Arrigo li tenna li l-kampanja għal Viċi Kap daqt tkun hemm u hu se jkun hemm bil-programm tiegħu. Anke jekk Delija dan ma jridux biex jimbotta lil Clyde Puli li bla raġuni ħadu miegħu fil-laqgħa mal-Prim Ministru.